HSBC Malta u Trade Malta ffirmaw ftehim ta' sħubija bil-lan li jgħinu lin-negozji Maltin jidħlu fis-swieq ġodda. Trade Malta twaqfet fl-2015 bħala Public-Private Partnership bejn il-Gvern u l-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija. Dan propju bil-lan li tajn intrapriżi lokali jidħlu fis-swieq barranin bil-prodotti u servizzi tagħhom. Għalhekk din is-sħubija strateġika tippermetti lil Trade Malta u lill-membri tagħha jieħdu vantaġġ mill-firxa globali li għandu l-HSBC. Dan filwaqt li l-bank se jkun qed jilħaq il-mira tiegħu li jgħin lin-negozji bbażati f'Malta biex jirnexxu fis-suq internazzjonali. Iċ-Chairman ta' Trade Malta, David Cormier, rimarka li dan il-ftehim se jagħti dimensjoni ġdida lill-entità li jmexxi. Li se jagħmel jeżistu ċertu swieq fid-dinja li huma diffiċli ħafna biex wieħed jidħol fihom. L-HSBC minħabba d-dimensjoni tal-grupp tiegħu se jgħinna f'dawk is-swieq fejn aħna naħsbu li Trade Malta se jkollha bżonn għajnuna biex tkun tista' twassal businesses u negozjanti Maltin biex jesportaw u joffru s-servizzi tagħhom f'dawk is-swieq. Il-kap tas-servizzi kummerċjali ta' HSBC Malta, Michel Cordina, qal li l-Fera Maltija se tkun qed isservi ta' pont bejn pajjiżna u dawk il-pajjiżi li fihom hemm l-istess bank. Dal-agreement li għamilna ma' Trade Malta u eżatt biex niblu fuq is-saħħa li għandu l-HSBC Group. Għandna commercial banking qegħdin fuq 60 pajjiż fid-dinja, għandna 6,000 uffiċċju hemm barra u 3 miljun klient. L-idea hija kif nistgħu nqabdu exporter Malti li jagħmel agreements ma' distributors fid-dinja basically biex ikompli espandi l-exports tiegħu. Permezz tal-appoġġ ta' HSBC, Trade Malta se tkun qed toffri wkoll taħriġ intensiv għal dawk in-negozjanti li għadhom kemm jibdew jesportaw. Il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Negozji Żgħar, Chris Cardona, qal li dan il-ftehim se jsaħħaħ l-operat ta' Trade Malta. Saħaq li jekk kif l-ekonomija tal-pajjiż sejra tajjeb ħafna, ftehim bħal dan huwa meħtieġ għax jiftaħ orizzonti ġodda.